Il-5 skemi li huma meqjusa bħala l-akbar pakkett ta' għotjiet finanzjarja ta' trasport sabiex jinċentivaw il-qalba l-vetturi li jħamġu inqas ġew milquha b'mod tajjeb ħafna minn bejjieħ tal-karozzi u anke minn sit ta' kumpanija ta' karozzi li jwasslu n-nies. Fost dawn l-iskemi hemm dik li wieħed igawdi minn għotja ta' 9,000 euro meta jirreġistra vettura elettrika ġdida u jiskreppja l-karozza li jkollu li tkun ilha iktar minn 10 snin li ġiet immanifitturata. Dan l-istazzjon tkellem mal-kap eżekuttiv ta' kumpanija lokali li twassal lin-nies. Matthew Bezzina li l-kumpanija tiegħu hija fost l-ewwelin fil-qasam ta' trasport f'pajjiżna għalli sa 4 snin oħra il-kumpanija se jkollha l-flotta kollha tagħha maqluba għal vetturi elettriċi. Għal kif din l-iskema se twassal biex ikun hemm żieda f'dawk li jitħajru li jqilbu għal karozzi li jniżġu inqas. Saħaq li hekk ukoll mistennija jitħajru l-kumpaniji involuti fit-trasport. Din hija inizjattiva pożittiva ħafna fejn kemm għall-operaturi tal-flotot kif ukoll għax-xufiera self-employed dawn ħajjejnhom biex jaċċelleraw il-pass biex jiqilbu l-vetturi tagħhom għal dawk electric EVs. Miżuri bħal dawn ukoll ħajjejn biex il-pubbliku in ġenerali jitħajjar ukoll jagħmel dan il-pass wara li jkunu raw il-vot ta' fiduċja li tkun tat l-industrija. One News tkellem ukoll ma' bejjieħ tal-karozzi. Matthew Fenek qal kif dawn l-iskemi intlaqtu tajjeb ħafna f'dawn il-ġimgħatejn minn tħabbret din l-iskema. Qal li aktar nies qed jaslu li jixtru vettura elettrika. Bħala skema nista' ngħid li intlaqtet ħafna tajjeb minn ovvjament irid tixtri karozza, l-konkurrenza rajni li żdiedet ħafna. Fej iktar n-nies qegħdin imorru għal karottri li ħamġu inqas, electric, hybrid, eċetera, eċetera. Bħala bejjieħ tal-vetturi innota wkoll li waqt pandemija kien hemm żieda ta' beħ ta' mutturi elettriċi.